Fit-tieni ħatt tal-Passjoni jew kif aktar insibuh ħatt il-Palm fil-parroċċi ta' Gżejjer Maltin isir id-berik tal-Frijaj tal-Palm segwit minn proċessjoni. Fost il-proċessjonijiet li saru dalgħodu kien hemm dik tal-fgura li One News attenda għaliha. Ħadu sehem tfal li animaw id-dħul ta' Ġesu f'Ġerusalemm kif ukoll il-banda u annimali li jissimbolizzaw il-karattri ta' dak iż-żmien. Waqt il-quddiesa tal-lum inqrat il-passjoni ta' Sidna Ġesu Kristu skont San Mark. Ta' min isemmi li fil-festa ta' ħadd il-Palm ta' din is-sena id-djoċesijiet madwar id-dinja ċċelebraw il-fidi ta' żgħażagħ. Konxja mir-rol ta' żgħażagħ fil-komunità Nisranija l-Knisja f'Malta wkoll fakret din il-ġurnata mod speċjali ma' żgħażagħ. L-Arċisqof Pawlu Cremona llejla mexxa quddiesa fil-Mosta. Intant fi Pjazza San Pietru fil-Vatikan il-Papa Benedittu XVI qaddes il-quddiesa ta' ħadd il-Palm wara mexxa l-proċessjoni u bierek il-Frijaj tal-Palm. Fl-omelija tiegħu il-Papa wassal messaġġ liż-żgħażagħ fejn saħaq li ħadd il-Palm huwa dak il-jum li għandu jdaħħalhom f'riflessjoni dwar il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu.